Fl-ewwel 7 xhur tas-sena id-Dipartiment tar Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi għamel 6 ispezzjoni fuq temping agencies bħala parti minn eżerċizzju ta' infurzar. Ma' TVM News id-Direttur Ġenerali Diane Vella Muscat qalet li għalkemm sissa l-ebda temping agency ma tresqet il-qorti, id-Dipartiment tar Relazzjonijiet Industrijali qed jinnota xejn ġodda ta' abbuż. Qed naraw ukoll xi kultant trend illi eżempju tinżamm paga lil ħaddiem għaliex dana bidel ix-xogħol u ma ritornax l-uniformi jew dan hemm allegat ta' serq. Ovvjament hemm metodi oħra kif jieħu rimedju l-impjegatur l-employer, però mhux imiss il-paga tal-ħaddiem. Dik hija sagrosanta ħadem għalija importanti li tingħatalu. Spjegat li meta jitlu rapporti anke anonimi dwar temping agencies bla liċenzja tinġabar l-evidenza dwarhom u tingħata l-attenzjoni skont il-ħtieġa. Ġejna f'sitwazzjoni fejn tant nirċievu rapporti li aħna rridu nkunu intelligenti fejn investigaw. Jiena ma rridx li ninvestigaw għax qed jugżal il-bi. Dak mhuwiex l-iskop tagħna, aħna l-iskop tagħna li nżommu paċi industrijali tajba. Spjegat li fil-maġġoranza tagħhom dawn l-ispezzjonijiet saru biex isir verifika jekk dawn l-aġenziji jeżistux verament. Għallet li jsiru investigazzjonijiet mingħajr ma ssir ispezzjoni fiżika fost xenarji differenti tat l-eżempju ta' aġenziji li minkejja l-ħaddiema li ħadu magħhom ma jżammux rendikort tagħhom u fi kliema din l-irregolarità tirrikjedi azzjoni.